Il-ftuħ tal-Gazin 12 May fisser għawmin mill-ġdid tal-festa esterna ta' San Filip. Dan il-Gazin li twaqqaf fit-22 ta' Ottubru 1961 bil-barka tal-ola awtoritajiet ekklizjastiċi u ċivili, kif ukoll bl-appoġġ sħiħ tal-poplu Żebbuġi, mexxa l-qudiem it-tliet ingredjenti importanti li jagħmlu l-festa esterna li huma l-armar, in-nar u l-banda. Sa meta ġie mwaqqaf il-Gazin 12 May, fil-festa ta' San Filip kien jintrama l-armar l-antik li kien sar bl-Knisja fil-bidu tas-seklu 20. L-Knisja kienet ukoll ta' kull sena tħallas xi individwi sabiex jarmawh. Dan l-armar artistiku, xogħol mill-isbaħ fl-artiġġanat Malti, kellu bżonn kura kif jiġi trattat, kif ukoll minn żmien għal żmien kien ikollu bżonn restawr. Minn barra dan, is-snin 50 ġabu magħhom il-ftuħ ta' triq Xortino, kif ukoll it-traffiku li beda jiżdied, u għalhekk dan l-armar rid jiġi adattat għal dawn iċ-ċirkustanzi. Imma min kien se jidħol għal din ir-responsabbiltà u għal dan ix-xogħol? Il-possibilità kienet li dan l-armar artistiku jitwarrab. Iżda il-ftuħ tal-Gazin 12 May ma jippermettix dan. Il-Gazin 12 May daħal bis-saħħa kollha għar-responsabbiltà ta' dan l-armar. Din l-inizjattiva f'waqta serħet moħħla ċiprit ta' dak iż-żmien Monsinjur Lawrenz Kakija li meta ra dil-ħeġġa ġdida b'risq il-festa ikkoopera kemm felaħ. Il-Gazin 12 May adatta dan l-armar għaċ-ċirkustanzi preżenti, kif ukoll meta tinħass l-ħtieġa jirrestawra u jagħmel mill-ġdid fuq l-istess tisin dak li jispiċċa minnu. Sabiex iżomm dan l-armar l-antik f'aħjar kondizzjoni, il-Gazin 12 May nefaq u għadjon fuq l-eluf. Min barra l-kura ta' dan l-armar, il-Gazin tagħna beda jieħu l-inizjattiva li jibda jagħmel armar ġdid. Din l-inizjattiva intlaqet tant tajjeb miż-Żebbuġin li bdew jaraw li sa fl-aħħar kien twaqqaf Gazin li kien lest li jieħu r-responsabbiltà tal-armar. Fil-fatt, kien dan il-Gazin li beda jħoss il-ħtieġa li t-toroq il-ġodda li bdew jinfetħu jibdew jintramaw ukoll. Fil-fatt, fl-ewwel snin ħaħsib li triq Xortino tiġi armata b'40 antarjola bil-banda lori. Fl-1963 saret ukoll statwa kbira ta' San Filip, xogħol l-istatwarju Wistin Camilleri, kif ukoll inġib pedestall għaliha. Din is-sena, din l-istatwa qiegħda tagħlaq 10 snin minn meta ġiet irrestawrata u 20 sena minn meta bdiet tintrama bl-aħjar mod. Inizjattiva kbira oħra li ħal-Gazin 12 May li żgur tista' titqies bħala armar li żejjin il-festa ta' San Filip hija il-planċir tal-banda. Id-disin ta' dan il-planċir artistiku li sar mill-Knisja huwa attribwit lil Lazzaro Pisani u kien ġie mżanżan fl-1891. Għal-bosta snin, dan il-planċir intrama fil-festa ta' San Filip iżda l-ħabta ta' snin 50 ġie mwarrab. Wara d-diskussjonijiet ma' Arċipret Lawrenz Kakija saret talba l-Kurja sabiex dal-planċir jgħaddi fidej il-Gazin 12 May u ma jibqax mormi. Din it-talba intlaqat u l-permess ingħata fl-10 ta' Novembru 1976. Il-Gazin 12 May ħar responsabbiltà li jirrestawra mill-ġdid dan il-planċir, kif ukoll saret faċċata ġdida. Dan il-palk ġie inawgurat u mbierek mill-ġdid is-Sibt 31 ta' Mejju 1997. Matul is-snin, il-Gazin 12 May minn barra l-ħafna restawr għamel ukoll ħafna armar ġdid.
Insemmu fost oħrajn il-bandalori bil-pittura tal-Leone Kirkop, set ta' 12 l-apostlu tal-artist Renzo Gauci u żewġ statwi ta' papiet tal-Misraħ San Filip. Insemmu wkoll is-settijiet meravilja ta' paviljuni. Dawk tal-Vjal Helsin, disin tal-magħruf Silvio Paċ, u set għal Triq Milanesi, disin tal-magħruf Salvo Buġeja. Din is-sena nbeda wkoll set ta' paviljuni mill-Isbaħ għal Triq Lisqof Karwana. Dawn il-paviljuni qegħdin isiru fuq disin tal-magħruf Jeremy Kakija. Fil-waqt li se nkomplu naħdmu sabiex jitlesta dan is-set, nistgħu ngħidu li diġà mbalkajna fuq proġett kbir u spettakolari fl-Armar li se jitlesta fis-sena 2011 meta se niċċelebraw bil-kbir il-50 sena tal-Gazin u l-banda tagħna.